Il-kap eżekuttiv tal-kura primarja Karl Farrugia qal li biex jonqos il-ħin ta' stennija fiċ-ċentri tas-saħħa, il-pazjenti se jibdew jiġu investati minn tobba ta' esperjenza biex tkun stabbilita l-urġenza tagħhom. F'każ li ma jkunux urġenti, dawn il-pazjenti se jingħataw appuntament biex it-tobba jarawhom f'ġurnata oħra mingħajr ma joqogħdu jistennew għal xejn fiċ-ċentri tas-saħħa. Din is-sistema se tibda titħaddem f'Lulju. Fil-programm Ras Imb'Ras, is-Sur Farrugia qal li l-ħin ta' stennija f'kull ċentru tas-saħħa se jibda jiġi ppubblikat fuq is-sit elettroniku tal-kura primarja. Mela dan mar hemmhekk, raħ it-tabib u għallu inti trid noqgħod hawnhekk u titqgħod hawnhekk biex narak. Mis-sistema stess li l-pazjent tafżaħ bejtu ieħor nofsija qabel ma jeqeda u l-pazjent jista' jirritorna lura ġewwa l-head center nofsija qabel mhux jagħmel 3 sigħat jistenna. Apparti l-screening tal-glawkoma, l-screening tas-sider se jibda jsir ukoll bl-intelligenza artifiċjali. Bħalissa, ir-riżultat tal-screening tas-sider jaraw żewġ radjoloġisti biex wieħed jiċċekkja lil-ieħor. Issa kif ħanamlu l-ewwel test ħajamlu l-AI, ir-robot biex joħroġ il-djannosi tiegħu u t-tieni ħajamlu it-tabiba. Ħalli jaraw kull xem konverġenza. Ħalli jaraw ma hekk mhix qed jaqblu xulxin. Dan ifisser li b'dan it-tip ta' sistema nirdoppjaw ir-radjolisti li jistgħu jaraw dawn it-tip ta' riżultati. Allura l-ammont ta' testijiet tal-breast nistgħu nagħmlu, betu ieħor ħajrdoppjaw issa b'din is-sistema. F'Malta hawn 10 ċentri tas-saħħa ewlenin. Bejniethom jaraw aktar minn 1 miljun każ fis-sena, jiftħu kuljum lejl u nhar 3 tal-Furjana, tal-Musta u r-Raħal ġdid. Is-Sur Farrugia qal li fi 3 snin il-pajjiż ser ikollu biżżejjed tobba biex jinfetħu żewġ ċentri oħra illi joperaw kuljum lejl u nhar. Il-pjan tagħna fit-sentej 3 snin ġejjin għandna l-pjan li nespandu 2 oħra Malta u oħra min-naħa ta' Għawdex. Min-naħa ta' Malta qed nħarsu lejha l-Qormi u l-Gżira għax huma l-iktar ċentri li jċievu pazjenti, min-naħa ta' Għawdex il-Victoria Health Center ħanprovaw nestendu biex jaħdem sa nofs il-lejl. Il-pazjenti jirrikorru wkoll fil-bereċ jew fil-kliniċi tal-komunità illi s'issa hawn 30 minnhom fil-pajjiż. Kull sena ikun hemm aktar minn 130,000 każ fil-bereċ.